Tajb, illum tkun l-aħħar darba li se nitkellmu fuq il-perseveranza tal-qaddisin, dottrina importanti, ilna sejrin bija mhux ħażin, u nispera li tidħol fil-vokabularju tagħkom il-kelma perseveranza bil-Grik hupomone li tfisser saportu paċenzjuż. Saportu fit-tul. Sakemm naslu fid-destinazzjoni tagħna. Din hija sejħa tagħna Alla li sejħilna jagħtina r-riżorsi sabiex aħna nonorawh u nġibu ruħna bħalma ta' bilħaq aħna. Disċipli, ċoe studenti ta' l-għalliem uniku illi der fostna Sidna Ġesu Kristu. Kwalunkwe verità importanti għandha l-eruq tagħha fit-Testament il-Qadim. Fit-Testament il-Qadim il-profeti li tkellmu qabel il-miġġa ta' Ġesu wkoll tawna ħjiel, kultant aktar minn ħjiel tal-modijiet tal-lamana. U allura iva naraw kemm il-darba illi l-profeti jindikawna illi il-rabta tal-lamana, il-patt li Alla għamel-mana huwa patt ma jinkisirx. Alla iżommu. F'Ħosea, meta il-poplu kien prattikament telaq il-mulej u ma kienx qed iġib ruħu denjament bħala l-poplu d'Alla, Alla tkellem dwar jum meta jiena għallilhom li jiena narsek miegħi għal dejjem, iva narsek miegħi bil-ġustizzja u bis-sewwa bit-tjieba u bil-ħniena. Narsek miegħi wkoll bil-fedeltà u intom tarfu lil-mulej. Alla qiegħed jurina li kellhom jiġu l-jiem fejn il-mixja tal-poplu t'Alla tkun waħda prestiġjuża, dinjituża, illi n-nies t'Alla juru l-nfushom fil-konkret li ta' bilħaq iva jarfu il-Alla. U jiservu bħala dawl u melħ għall soċjetà tagħhom. Skużawni, il-perseveranza tal-qaddissin ħanfakkarkom x'inhi. Hija dik l-operazzjoni kontinwa tal-Ispiritu Santu fil-fidil li bija x-xogħol tal-grazzja divina huwa mibdi, jitkompla u jasal għat-tmiem xieraq tiegħu. Mhux jasal għat-tmiem, ġifieri li Kristjan qabli jagħmel xi nawfraġġju u jitkisser u jispiċċa. Jasal għat-tmiem xieraq tiegħu. Il-għan t'Alla ġifieri jintlaħaq u jkun perfezzjonat f'kull wieħed minn dawk l-uliet illi kif smajna fil-qari Ġesu meta talab għalina u għadu jitlob għalina bħala l-interċessur tagħna fuq l-erminja tal-missier qal illi inti u missier tajtom li dawn in-nies u jiena żammejthom u ħadd minnhom ma ntilef. Ħlief bin it-telfien. Ma Ġuda qatt ma kien wieħed minn tiegħu. Apparentament kien imma fir-realtà ma kienx. Allura Ġesu hemmhekk qed jaffermanna għal darb'oħra il-fermezza kemm aħna ninsabu żguri u assigurati fil-lid tal-missier. Ġeremija wkoll jitkellem dwar il-perseveranza tagħna. Jew aħjar dwar il-preservazzjoni, x'kultant nagħmlu sewwa li flok perseveranza tal-qaddisin ngħidu l-preservazzjoni tal-qaddisin. X'differenza tagħmel? Preservazzjoni tafu x'inhi, għaw forsi xħut minnkom dilettanti tal-preserve u jagħmlu. Preserve meta għandek xi frott jew xi xejjex, tajb tista' tippreservhom u iżommhom. Ma jitħassrux. Meta nitkellmu dal-preservazzjoni tal-qaddisin qegħdin ngħidu kif Alla jippreservan iżommna milli nixkanaw, iżommna milli nitħassru, iżommna milli mmorru lura fid-dinja. Ġeremija jitkellem dwar dan fil-kapitlu 32 tal-kitb tiegħu u jgħid Alla qed jitkellem hawnhekk u jkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħhom. U nagħtihom qalb waħda, araw il-weda t'Alla, nagħtihom qalb waħda u triq waħda. Mela, qal u li t'Alla aħna għandna triq waħda, mhux diversi toroq li nistgħu nażlu u nifixlu fihom. Triq waħda. Ġesu Kristu, ovvjament. Jien huwa triq, il-verità u l-ħajja. Nagħtihom triq waħda biex ikollhom il-biża' tiegħi għal dejjem, mhux sempliċement temporanjament, għal ftit snin, ma għal dejjem,
għal ġid tagħhom u ta' wliedhom warajhom u nagħmel magħhom rabta jew patt ta' dejjem, patt etern, patt li ma jispiċċax, li ma warrabx minnhom. Ma aħna nistgħu nwarbu maħabba d-djufija tagħna, ma nqatt jgħadda minn rasna li għandna warbu, imma kultant ninqabdu żvijati, jew ninqabdu għajjiena jew traskurati. Ma Alla da parti tiegħu ma warrabx minnhom biex nagħmilhom il-ġid u nitfa' il-biża' tiegħi f'qalbhom biex ma jitwarbux minni. Fil-waqt li nistgħu niżbaljaw u hija realtà. Però b'mod ġenerali il-Kristjan jibqa' iva miexi f'dik it-triq maħtura għalih. Jiena nifraħ nagħmilhom il-ġid. U nħawwilhom f'din l-art bis-sewwa u b'qalbi kollha u b'ruħi kollha. Għalhekk għax hekk jgħid il-Mulej, bħalma ġibt fuq f'dal-poplu il-ħsara kbira kollha, hekk inġib fuq il-ġid kollu li jiena nwedu. Alla meta jwiegħed xi ħaġa mbagħad assolutament jagħmilha. Jiġifieri l-għotjiet tal-Alla aħna għandna għotja fenomenali minn tal-għotja li ħansegwu is-salvazzjoni bil-barkiet kollha inkorporati fiha. Tajjeb, din l-għotja hija mingħajr ndiema, Alla ma jerġax jibdielu. Meta Alla jagħti kelma, dik il-kelma se jżomma, tajjeb. Ikompli allura li inissel u isostni l-fidi tagħna f'Ġesu Kristu, isostni fina l-indiema, isostni fina l-imħabba, il-ferħ, it-tama u l-grazzi kollha illi jagħtina permezz tal-Ispirtu Santu tiegħu. L-Apostlu Pietru meta jitkellem fuq dan għandu pass ta' bilħaq sabiħ u istruttiv. Fit-tieni ittra tiegħu, kapitlu 1 vers 3. Jibda biex jgħidilna illi s-seta divina tal-Alla tatna kull ma hu meħtieġ għal ħajja u tjieba. Mela, wasalt fejn wasalt fil-mixja Kristjana tiegħek, inti tista' tgħid, tista' tafferma minn nifsek illi Alla tani kull ma jiena għandi bżonn biex bħala Kristjan inkun suċċess. Biex bħala Kristjan jiena ma nagħmilx għajb lil sidi, imma ta' bilħaq nirrifletti l-glorja tiegħu fuq l-art. Alla tagħna kull ma hu meħtieġ għal ħajja u għat-tjieba permezz tat-tarif ta' dak li sejħilna għal glorja u l-virtù. Iva, aħna għarafnieh bl-illuminazzjoni tal-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu fetħilna l-għajnien għal ta' qalbna biex narfu iva minu ta' bil-ħaq Ġesu Kristu, tajjeb, u allura li bihom issa huma mogħtin lilna wedi l-aktar kbar u prezzjużi. Alla mill-bidu tal-mixja tagħna wedi kbar u prezzjużi. Jeħtieġ ikunu nafuhom, dawk il-wedi huma tagħna, ta' omna, skont il-grazzja tiegħu. U dawk il-wedi Alla ma jirtirawhomx. Għaliex? Għax dawk il-wedi jsibu l-iva u l-amment tagħhom fi Kristu. Alla diġà urjena li huwa favur tagħna. Ma frankajiex l-istess sibnu taħ għalina il-koll u allura r-raġunament huwa li miegħu ċertament se jagħtina b'xejn il-wegħ kollha. Fosthom dawn il-wedi kbar u prezzjużi biex bihom issa intom issiru imxierka fin-natura divina, ġifieri insiru nixbħu lil Alla fil-tusija tiegħu, fit-tjieba tiegħu, fil-imħabba tiegħu, fil-kumpassjoni tiegħu, fil-maqfra tiegħu. Bħalma rċivejna mingħand il-Mulej, aħna issa Alla qed jagħmilna strumentali biex imbierku lil ħaddieħor. Tajjeb? Mela, u barra minn dan, jgħid l-Apostlu Pietru, barra minn dan, għamlu l-ħeġġa kollha, mela hawnhekk qiegħed issa jimmotivana, qiegħed jagħmlilna l-qalb, qiegħed jixprunana x'inhu d-dover tagħna. Aħna li ingħatalna kollox biex nimxu denjament skont Sidna Ġesu. Ingħatawna dal-wedi li Alla ma jirterhomx, issa barra minn dan għamlu l-ħeġġa, kunu żelużi, mhux norqdu jew nittraskuraw jew nitwarbu fil-ġenb, le, għamlu l-ħeġġa kollha u żidu mal-fidi tagħkom il-virtù. Mela hekk inti tgħid li jiena nemmen, jiena fiduċjuż Ġesu Kristu, jiena qed niddependi fuq għal maħfra u l-wirt etern fil-ġenna. Mela, Pietru qed jgħidlek żid ma' dik il-fidi tiegħek il-virtù. Żid ma' dik il-fidi tiegħek it-tarif, mat-tarif ir-rażna, mar-rażna is-sabar, mas-sabar it-tjieba, mat-tjieba il-ħbubija tal-aħwa, mal-ħbubija tal-aħwa l-imħabba. Pietru qed jgħidilna mela
Alla bdejna issa ejjew inkomplu flimkien nikkoperaw mal-grazzja tiegħu sabiex ta' bilħaq il-salvazzjoni tal-Alla issir evidenti fina. Issir ovvja li aħna reċipjenti tal-ħniena tiegħu. Għax hekk intom ikolkom fikom dal-ħwejjeġ u bil-kotra, mhux sempliċement ftit imħabba imma ħafna imħabba sinċira ħadd ieħor. Jekk intom għandkom dawn il-ħwejjeġ u bil-kotra ma jħallukomx firħa jew bla frott għall-arfa ta' Sidna Ġesu Kristu. Min m'għandux għall-ħwejjeġ huwa għama u ma jarax il-bot u nessa li kien imnaddaf minn nubietu ta' darba. Għajdu li jintom, il-Kristjan jista' xi darba jinsa li kien imnaddaf minn nubietu ta' darba? Jista' jinsa li huwa maħfur illi bħalma Ġesu pronunzja fuq dik il-mara mid-dimba li ġiet u bindiema ħaslit riġleħ bid-dmuħ tagħha. U Ġesu qalilha mara id-nubiet tiegħek huma maħfura. Nistgħu ninsew illi aħna maħfurin minn Alla. Maħfurin minħabba s-sakrifiċċju ta' ibnu. Jekk inti ma trix tinsa, għamel dan li qed jgħidlek Pietru. U ċoe illi inti timxi mal-fidi ħallija topera bl-imħabba. Ħallija tkun effettiva. Hekk jingħatalkom fil-wisa daħla fis-saltna ta' dejjem ta' Sidna u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Pietru qed jgħid hekk aħna ta' bilħaq nġibu ruħna ta' Kristjani, dixxipli, galbati, dixxipli ta' vera, jingħatalkom fil-wisa daħla jew entratura fil-ġenna. Mhux illi inti tidħol fil-ġenna by the skin of your teeth. Ġifieri li titħaxken. Imma Alla jilqak liberament. Bħalma Alla għamlilna favur, issa huwa l-privileġġ tagħna illi aħna ta' bilħaq li lqajna l-grazzja tiegħu, dik il-grazzja tiegħu, ma nħallux fina għal xejn fil-batal, imma nħadmuha. Ġifieri x'qegħdin ngħidu? Qegħdin ngħidu illi l-Kristjan miexi lejn destinazzjoni, Sion ten fuq, miexi bħala pellegrin. Jekk rajtu xi darba l-avvanz għal pellegrin li huwa allegorija klassika tal-ħajja nisranija. Naraw kif il-Kristjan jiltaqa' ma' viżibilju ta' tentazzjonijiet minn kollox. Minn kollox. U frattant fl-aħħar rasal għal dak il-xenarju fejn jintlaqa' mill-anġli fil-preżenza ta' Alla. Dik hija l-esperjenza ta' kull Kristjan vera. Nistgħu nxabbu li nafusna ma' bastiment li sejjem minn port għal ieħor fil-baħar miftuħ jista' jiltaqa' għajdu li inti ma' diversi maltempati. U l-ġifen jibda jola u jinżel, jinstabat bl-irwiefen, bl-imwieġ u tgħid daħħa jereq. Il-weda tal-Alla jalla. Alla kapaċi minkejja d-diffikultajiet, minkejja l-isfidi kapaċi iżomna. Kapaċi iżomna. Salm 91 fost il-ħafna salmi li jiċċelebraw il-fedeltà tal-Alla. Salm 91 jgħid min jgħix fil-ken tal-għoli jammara d-del ta' dak li jista' kollox, jkun fis-sikur. Jiena ngħid il-mulej int il-ken u l-fortizza tiegħi. Alla tiegħi. Fih nittama jiena. Din hija l-istqarrija komuni ta' kull Kristjan ta' bilħaq tassew u jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt u jagħtik brixu u taħt ġwenħajh is-sibken is-sewa tiegħu tkun it-tarka u l-korazza tiegħek. Qed jgħidilna kif Alla kapaċi jipproteġina minkejja d-diversi tiġrib illi aħna niltaqgħu miegħu. Kristjan jista' jotor, jitfixkel, jaqa', però Alla ma jħallihx imwaqa'. Alla ma jħallihx xkanat mal-art. Tentazzjoni ta' Satana, nerġa' nfakkarkom huma diversi, huma ta' ingann kbir u l-Kristjan kapaċi jitħabbel fihom. U allura kapaċi li id-dera ta' Alla il-Kristjan forsi tittappanlu. Forsi min ilu snin miexi fit-triq tal-Vanġelu. Jaf li iva
Kien hemm żmien meta jiena ħassejtni ta' bilħaq mhux inbiegħet mill-mol, imma qisu tlift dik il-ħlewwa, tlift dik l-entużjażmu, tlift dik ir-rabta, dik il-komunjoni. Alla kapaċi iva għall-għanijiet misterjużi tiegħu illi s-semma tkun imsaħba u x-xemx ma narawiex. U allura ngħaddu minn ċertu perjodu ta' tfixkil, ħafna drabi Alla jagħmel hekk propjament biex jumiljana. Biex jikkonvinċina kemm mingħajru kieku naqtaw qalbna. Salm 89 vers 31 jgħidilna jekk jiksru l-istatuti tiegħi, Alla qed jitkellem hawnhekk, jekk jiksru l-istatuti tiegħi u ma jaħarsux il-kmandamenti tiegħi, nikkastiga l-ħtijiet tagħhom b'għasluġ u l-ħażen tagħhom bis-swad. Ġifieri Alla meta aħna ma nibqgħux mexjin dritt, kapaċi bħal dak il-ġenitur li għandu l-aħjar ġid ta' wliedu f'moħħu. Mhux irid ikun kattiv, mhux irid ikun vendikattiv, imma jikkoreġi lill-uliedu. U kultant jikkoreġihom ukoll b'mod li l-tifel jew it-tifla tibki. Għax id-daqqa tas-sawt tkun ta' bilħaq tinħass. Madankollu jkompli jgħid Alla. Madankollu, għalkemm Alla kapaċi kastigana u kapaċi jiddixxiplinana biex iġibna inseħ, madankollu it-tieba tiegħi ma warrabx minn fuq. U lanqas inħalli il-fedeltà tiegħi tonqsu. U appuntu għalhekk Alla jiddixxiplinana. Fil-ktieb tar-Revelazzjoni wkoll Ġesu jgħidha darbtejn naħseb jiena. Il-dawk li nħobb jiena nċanfarhom. Jiġifieri ejjew nilqgħu il-provvidenza tal-Alla lejna b'ringrazzjament, Alla jaf kif għandu jitratta magħna sakemm ta' bilħaq naslu fil-port illi aħna qegħdin imbaħru lejh. Alla ejjew naffermaw din, Alla jibqa' l-istess. Aħna nibdlu l-opinjonijiet tagħna, nibdlu l-fehmiet tagħna, kultant ċaqla mbuta, illum entużjasti għadha mitluqin, illum nturu bil-ferħ għadha depressed. Kollha kemm aħna xi ftit jewwies imbagħtu minn dawn il-tlajja u l-inżul fil-ħajja. Alla jibqa' l-istess. U hemmhekk hija l-fiduċja tagħna, illi Alla ma jinbidilx. Jekk 2 Timotju 2:13 jekk aħna nkunu infidili, Alla jibqa' fidil għax ma jistax jiġħad lilu nnifsu. Jekk Alla ta' weda u dik il-weda hija żgura permezz ta' Ibnu Ġesu, il-meditur tagħna. Allura avolja aħna niżvijaw, Alla jibqa' fidil. U bħal dak il-missier illi għandu l-għoża u mħabba speċjal lejn uliedu jibqa' jfittex il-uliedu. Ġesu tagħna stampa fenomenalment sabiħa tal-atteġġament tal-missier lejna. Meta Liben telaq mid-dar u sparpalja l-ġid ta' missieru u għex ħajja vergonjuża u immorali, meta dan reġa' ġieħ f'moħħu u f'qalbu il-memorja ta' kemm kien ixxamplat u mbierek f'dar missieru. Qal ħanqum naġmu l-missier. X'għamillu missieru? Missieru laqgħu bil-bews, bil-festiġġjar, bis-sfin, bil-mużika, xi ħaġa li ibnu ieħor ma fehmix. Alla ta' bilħaq jitenna bil-poplu tiegħu għaliex il-patt tiegħu lejna huwa sigur. F'Malakija l-aħħar profeta fit-Testament il-Qadim, kapitlu 3 vers 6. Għax jien il-mulej ma nitbiddilx. Din hija l-affermazzjoni tagħna. Alla ma jinbidilx. Alla ma jistax imur għall-aħjar għax kieku allura mhux perfett, laqas jista' jmur għall-ar għax kieku allura id-deteriora jew ħżien jew xi ħaġa, le. Alla huwa perfettament perfett. Jien il-mulej ma nitbiddilx u għalhekk intom li Ġakob ma ntemmejtux. Kif indirizzar? Li Ġakob li kien fikel, kien inkostanti, kien brikkun, kien jara kif jitħab ħaddieħor
u aħna ulied Ġakob. Mimlin ġufija. Jien il-mulej ma nitbiddilx u għalhekk intom ulied Ġakob ma ntemmejtux, għalhekk aħna nibqgħu sa tmiem. Għaliex Alla jibqa' juħsibna sal-aħħar. Allura qegħdin ngħidu li Alla ċertament iżommna skont is-seta tiegħu. Skont is-seta tiegħu. L-istess Pietru wkoll jitkellem fuq hekk. Darba fl-ewwel ittra tiegħu fil-bidu tagħha. Fejn jinfex f'tifħil lil Alla. Meta aħna nifhmu ta' bilħaq il-fermezza, l-istabilità tal-intenzjoni u l-pjan tajjeb ta' Alla lejna, bil-fors il-qalb tintrefa' f'tifħil lil Alla. Id-dubji josfru, l-inċertezza ittilem il-għaliex issa nafu ma' min qegħdin nittrattaw. Alla ta' kelmtu. Imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Li bil-ħniena kbira tiegħu reġa' welidna għal tama ħajja bil-qawma ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet. Ejju nifhmu għadi. L-inizjattiva ta' min kienet biex aħna twelidna mill-ġdid? Ir-rieda ta' min kienet biex aħna twelidna mill-ġdid? Għax hawn min issib jgħidlek illi jien iddeċidejt li nitwieled mill-ġdid li hija assurdità. Bħalma tarbija f'ġu fomma ma tiddeċidix tiġix fid-dinja u lanqas tiddeċidi li titwieled. Le, il-bniedem isir Kristjan skont il-ħniena ta' Alla. Huwa Alla li hu l-inizjattiva. U allura hemm għalhekk għandna nfaħru lill-Alla. Għalhekk għandna nroddulu l-ħajr, għaliex kien hu li jagħmel il-pass. Ġwanni jgħid, aħna ħobbuh għax hu ħabna l-ewwel. B'mod sempliċi, b'mod sabiħ. Alla welidna mill-ġdid għal wirt li ma jitħassax. Mela, it-twelid mill-ġdid tagħna seħħ. Konvertejna, minna fi Kristu, sirna inħobbuh li Ġesu Kristu rridu ngħixu għalih. U Pietru jaqbes mill-mument tal-konverżjoni tagħna għal mument meta aħna nitlu fil-ġenna. Din l-arċ kbira. Alla welidna mill-ġdid għal wirt li ma jitħassarx, ma jittebbax, ma jgħibx, merfuħ fis-sema għalikom. Il-mistoqsija din. In the meantime, fil-frattemp, mill-moment li jiena konvertejt, sakemm jiena se niddaħħal fil-preżenza ta' Alla, fer kbir, kif jgħid Ġuda l-Apostlu. X'se jiġri? Il-Kristjan li jaf x'inhi l-kelma ta' Alla u jaf min hu Alla, jgħid Alla jagħtini l-abilità, Alla jagħtini l-grazzja tiegħu, dik il-grazzja tiegħu ma tfallix biex jiena nibqa' nimxi fedelment skont l-Evanġelu li jiena mint fih. U allura Pietru jkompli jgħid hawnhekk li intom imħarsin mis-seta ta' Alla permezz tal-fidi. Protetti bis-seta ta' Alla, amin. Aħna nistgħu nagħmlu insurance ta' biex nħossuna secure. Tajjeb, għalija l-omnipotenza ta' Alla hija biżżejjed. Għalikom ukoll x'vera. Jekk aħna protetti minn Alla, ma għandna bżonn ebda protezzjoni oħra. Imħarsin bis-seta ta' Alla permezz tal-fidi. Minejn ġidd il-fidi? Jien ivvintajta fiha nnifsi. Jien ħloqta. Jien għamilt xi riċetta biex imbagħad ir-riżulta l-fidi fija u sirt nemmen. Il-fidi hija lotja ta' Alla. Waħda mill-lotjiet sbieħ ta' Alla. Moti lilkom moti minħabba Kristu mhux biss li temnu fih, ma wkoll tbagħtu għalih. Pawlu qed isemmi żewġ għotjiet flimkien. Għandu konċetta fuq waħda. Huwa moti għalina li nemnu fi Kristu. Jekk Alla tagħna nemnu fi Kristu, se jirtira dak id-don tal-fidi. Jekk jirtira dak id-don tal-fidi allura l-Apostlu Pawlu qed jikteb. Għaliex hu qal illi lotjiet u s-sejħa Alla ma jittieħdux lura. Ma jittieħdux lura. U Alla ma jimxiex magħna skont il-mertu tagħna, vera? Kieku jimxi magħna skont il-mertu tagħna allura mhix ħniena. Hija ġustizzja, hija li Alla qed jimxi le, Alla qed jimxi dejjem
dejjem kull sekonda ma skont il-ħniena tiegħu. U l-ħniena tiegħu hija tant deċiża, hija tant infallibbli illi anke f'Iżajja pereżempju insibu pereżempju dak diskors f'Iżajja 49 vers 14 jgħidilna Sion qalet il-mulej talaqni, sid insieni. Xi ħaġa li forsi ngħaddu minnha wkoll aħna kif qed jitratta mi il-mulej għaliex hekk u sebaħ u dalam, il-mulej insieni. U Alla jwieġeb u jgħid tista' mara tinsa t-tarbija tagħha li ma tħenx għal binġufa. Iva jistgħu jinsew. U infatti nafu li l-affezzjoni naturali materna tagħhom nistgħu narawha li ngħidu x'kattiverija vera li rmiet it-tarbija tagħha. Tista' tinsalhom. U ma jistgħu jinsew iżda jien ma ninsikx. Iżda jien ma niġi għalina l-iżjed ħaġa sublimi li nistgħu naraw b'għajnejna hija li mħabba tal-oħom illi tagħmel kollox qalbina. Tagħmel kollox, titimgħu, tnatfu, traddu, tiwassibu, din kollox. Ħajjita tinvestija fit-tarbija tagħha. U frattant naraw eċċezzjonijiet. Naraw nisa illi huma qaru każa u għajba li nfushom. U allura Alla jara din illi huma jistgħu jinsew, imma jien ma ninsejkx. Ara, jien ħażżistek fuq il-kef ta' jdejja. Alla kiteb ismek fuq il-pala ta' jdejh. Niftakar meta konna mmorru l-iskola u ma nkunx niftakru tables. Kontu tagħmlu un pat tiftaħu ta' biex ma tinsiex. Forsi stampa daqsxejn imma naraw l-idea sabiħ li xi ħaġa qrib tagħna, xi ħaġa kontinwament qudiemna il-pala ta' jdejna. Alla għandu l-ismijiet ta' wliedu qudiemu. U int illi dajja fik innifsek, debboli fik innifsek, però l-fiduċja tiegħek fi Kristu Ġesu, fih waħdu. Alla jafek. Alla jafek u Alla kapaċi jżommok sa tmiem. L-ismijiet ta' dawk li Ġesu semma fit-talba tiegħu. L-ismijiet illi l-missier tagħ. Jiena ma nitlobx għad-dinja. Ma nitlob għalihom. Nitlob Ġesu għandu dik l-imħabba speċjali lehom u jrid li dawk li huma mogħtin lilu jaslu fejn ta' bilħa għandhom jaslu. U allura, iva skont il-fatt illi l-ismijiet tal-magħżulin tal-Alla huma miktubin fuq il-ktieb tal-ħajja mill-eternità. U allura ma jiddependix fuq dak li għamil jien, fuq dak li għamil Alla. U għad-digriet etern tiegħu. Darba id-disċipli s-70 li Ġesu bagħathom tnejn xandru u jfejqu l-mart. U ġew lura ferħanin għaliex anke d-demonji bdew jobduhom. U kollha eċċitati. Lu 10. U vers 17, s-70 ġew lura ferħanin u qalu mulej, sad-demonji wkoll joqogħdu għalina fis-smek u qalilhom jien rajt ix-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Jekk hemm għadu kattiv u li ma ħfrinniex u li jridilna ħsara wax-xitan. U Ġesu qed jgħid ħadhom lura r-realtà wara l-kwintix qed jiġri. Ġesu qal bil-ħidma tiegħi fuq l-art, bil-mewt il-qawmin tiegħi, ix-xitan huwa għadu disfattist. Għadu tellif. Rajt ix-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Ara jintajtkom is-seta timxu fuq is-srieb u l-ekireb u fuq kull qawwa tal-għadu u xejn ma jistamlilkom ħsara. Din hija l-perseveranza tal-qaddisin. Ġesu qed jassiguralna hekk li xejn ma jistamlilna ħsara. La d-dnub, la x-xitan, la d-dinja, la l-qalb qarrieqa tagħna, xejn ma jistamlilna ħsara. Madankollu b'dan la tifirħux li l-ispirti ħżiena joqogħdu għalikom. Iżda firħu li ismijietkom huma miktuba fis-sema. Wow! Meta aħna forsi naraw suċċessi u konverżjoni u nifirħu u ngħidu l-Knisja ta' Kristu qed tikber fuq pajjiżna u m'hemmx ferħ ikbar minn Ġesu qed jgħidilna morru aktar lura.
Mhux sempliċement dak li qed jiġri bħalissa fil-ġenerazzjoni tagħna, morru aktar lura. Kemm lura? Fil-bidu laqqas, mill-qabel ma bdiet id-dinja. Ismijietkom huma miktuba fis-smawiet. Dik narġa' ngħid hija l-perseveranza tal-qattisin. Illi il-perseveranza tagħna ma tiddependix fuq ir-rieda tagħna x'nagħmlu x'ma nagħmlux, tiddependi fuq id-digrit Alla li huwa immutabbli. Id-digrit Alla li ma jinbidilx. Li Alla li ta' bilħaq huwa sovran, li ta' bilħaq huwa sultan li jiddeċidi u m'għandu bżonn jikkonsulta ma' ħadd, u m'għandu bżonn jieħu parir minn għand ħadd. Alla jaf għandu l-pjan tiegħu u dak il-pjan tiegħu ċertament. U infallibilment se jseħħ. Ġesu jitkellem dwar dan meta f'perjodu ta' kriżi fil-ministeru tiegħu meta ħafna min-nies filli kellu folol kbar ta' nies. U qed ikellimhom u jgħallimhom skandalizzhom bit-tagħlim tiegħu ma niżluhiex u ħafna minnhom telqu, xebgħu, iddejqu. Għallu dan mhux ħobsa snina kellhom tagħmijiet oħra, però raw f'Ġesu li mhuwiex il-Messija li kienu qed jippretendu minnu. U allura telquh Ġesu jdur fuq il-12. U jgħidilhom imma intom ma tridux morru intom kollox veru. Jekk taqraħa fil-Grik hekk tfisser eżattament. Ġesu qed jgħid ara dawk tellu, ma kinux tiegħi. Imma intom ma tridux titluqu intom kollox veru. U t-tweġiba hija le. Ġesu kif jagħmel il-mistoqsija, it-tweġiba hija kien jaf li mhumiex ħedqu. It-tagħlim jista' jkun jibes, il-mistennijiet tista' tkun sfidanti. U Pietru, Ġesu għandu konfidenza f'niesu għax jarfuh u man-naċ tiegħu, jisimgħu leħnu, jimxu warah. Din hija duna stat ta' fatt. Ġesu għandu konfidenza f'niesu. Intom ma tridux borru kollox veru. U Pietru mill-banda tiegħu, min-naħa tiegħu, f'isem sħabu, ukoll għandu konfidenza f'Ġesu. U jgħidlu mula jgħid minn morru. Inti għandek il-kliem. Taħet għedim aħna nemmnu żguri illi inti dak il-Kristu bin Alla l-ħaj. Għandna din rabta. Ġesu konfidenza f'dixxipli, id-dixxipli konfidenza f'sidhom. Mnejn tiġi il-konfidenza? Skont Ġesu Kristu, il-konfidenza tiġi meta qalilhom mhux jien għażiltkom it-tnax? U wieħed minnkom huwa xitan? Ġifieri anke fost it-tnax Ġesu kien jaf min hu ġenwin u min mhux. Jien għażiltkom it-tnax. L-istorja tas-salvazzjoni tibda mill-rieda tajba ta' Alla. Mill-rieda tajba ta' Alla. U jerġa' biex jagħmilha aktar u aktar ċara, iżet il-qudiem Ġesu jerġa' jispjega meta jgħid f'kapitlu 15 vers 16. Mhux intom għażiltuni, imma jien għażiltkom. Jien għażiltkom. U għamiltkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' biex kull ma tidolbu l-missier f'ismi jagħtihulkom. Jekk id-dinja tobgħodkom tafu li baditni qabel badet lilkom li kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobb lil tagħha, imma peress li intom m'intomx tad-dinja ma jien għażiltkom il-barra mid-dinja, hija l-azzjoni divina, l-azzjoni ta' Alla li tagħmel id-differenza, jien għażiltkom il-barra mid-dinja għalhekk id-dinja tobgħodkom. U għalhekk matul il-mixja tagħna fitta ċerta support mid-dinja, d-dinja ħadd tipprova tkissrek, ħadd tipprova tafġek, ħadd tipprova ssabtek. Ħalli tkun il-konfidenza tiegħek u l-fiduċja tiegħek 100% fil-mulej li huwa infinit fil-fedeltà u l-imħabba tiegħu. Qegħdin insemmu l-imħabba t'Alla, l-imħabba t'Alla illi ma tinbidilx u hija ħielsa. Ġifieri qal l-Alla mhux aħna mhux jien influenzajtu biex iħobbni. Mhux jien impressjonajtu b'xi emil tajjeb. Min qabel ma bdejt neżisti.
Alla għandu n-nies li hu jħobbhom b'mħabba partikolari. Ġeremija 31. Vers 3. L-mulej der li bħal dari jgħidli iva jiena nħobbok b'mħabba eterna. ċertu ħsibiet li ma nistgħux inlaħqu mħabba eterna kif jista' jkun. L-imħabba tiegħi lejn marti bdiet, l-imħabba tiegħi lejn uliedi bdiet xi darba. L-imħabbiet li naraw u relazzjoni jibdew u jispiċċaw. L-imħabba tal-Alla hija minn eternità sa eternità. Jiena mħobbok b'imħabba eterna għalhekk jiena komplejt inżomm għalik il-fedeltà tiegħi. X'inhi r-riżultat tal-imħabba eterna tal-Alla? Ir-riżultat huwa dan li Alla jibqa' jżommok. Tibqax tħares lek innifsek iffissat fuqek innifsek u xħajr nexxilek. Żomm għajnek fuq il-mulej. Żomm għajnek fuq il-mulej. Iġri l-ġira tal-fidi lek quddiemek. Taf x'inhi l-mira ta' ħajtek. Li issa sew jekk tiekol u tixrob jew kwalunkwe ħraġ ta' għamel għall-għdwa tal-Alla u Alla jonora dik it-tip ta' fidi fih. Iva, għaliex il-Kristjan jippersevera għaliex huwa marbut ma' Kristu u l-mertu ta' Kristu għalih huwa suffiċenti. Il-mertu ta' Kristu għalih huwa biżżejjed mhux se joħroġ diżappuntat. Rumani 5 vers 8 jgħidilna li Alla jirrikmanda, Alla qed jesibixxi qed jagħtina prova ta' dil-imħabba tiegħu lejna billi meta konna għadna mid-dinbin, ara kemm ma jiddependix fuqna. Meta konna għadna edewa tiegħu. Meta konna għadna ma naħmluhx, ma rridux ħajjitna. Kristu miet għalina. Aktar u aktar mela. Billi aħna iġġustifikati b'demmu, diġà għandna l-mafra, diġà l-laqa ta' sentenza favur tagħna. Se nkunu salvati mill-għada permezz tiegħu. Għax jekk meta konna dewwa konna rikonċiljati malla bil-mewt ta' ibnu, aktar u aktar. Issa li aħna rikonċiljati se nkunu salvati bil-ħajja tiegħu. Bħalissa aħna rikonċiljati u Pawlu qed jassigurana li għad nkunu salvati fis-sens sħiħ li mhux biss ikollna l-maħfra, mhux biss ikollna dominanza fuq id-dnub, ġifieri d-dnub naħdmu fuqu u nirreżistuh u nelbuh, imma wkoll salvati meta nkunu fil-preżenza glorjuża ta' Alla li hija tama tagħna, tama illi ma tiddiżappuntanix, tama illi ma tistax trexna. Ma tistax trexna. Għaliex? Għax hija msejsa fuq il-qawmien glorjuż ta' Sidna Ġesu Kristu. Hemm hija l-prova, hemm hija l-ankra tas-salvazzjoni tagħna. Il-fatti storiċi li ġraw f'din id-dinja tagħna. L-inkarnazzjoni, il-ħajja perfetta, il-mewt, it-tifna, il-qawmien. Dan huwa l-Evanġelju aħbar tajba li aħna l-qajnija u allura nżommu sħiħ magħha. Nżommu sħiħ magħha għaliex anke Ġesu innifsu jkompli jinterċidi għalina, jkompli jitlob għalina. Huwa r-rappreżentant tagħna quddiem il-missier, huwa l-avukat tagħna, u avukat tajjeb. U avukat illi l-kawża tagħna imħolja fidejh sejra baħjina. Għax anke x-xitan huwa mkeċċi mismewwiet u ma jistax jakkuża aktar lill-uliet Alla. Għaliex? Għax aħna rbaħnieh bid-dem tal-ħaruf u bil-kelma tax-xhieda tagħna. L-interċessjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li ħadna ħjiel tagħha. Ġwanni semgħu jitolbu lill-missier meta kien fiċ-ċenaklu, semgħu jitolbu Ġwanni u rrekordja t-talba tiegħu. Ġwanni 17 vers 11 pereżempju. U issa minix aktar fid-dinja, iżda dawn huma fid-dinja. U jien ġej għandek missier qaddis. Ħares jew ipproteġi f'ismek stess il-dawk li tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Għaw xi ħadd fostna hawnhekk jimmaġina illi Alla mhux se onorat it-talba. Illi Alla se jinsija, se jwarraba it-talba. Ġesu qed jgħidu ħarishom f'ismek. Ipproteġihom f'ismek. Aktar quddiem, missier irrid illi dawk ukoll li inti tajtni ikunu miegħi fejn ikun jien biex jaraw il-glorja tiegħi,
li inti tajtni għax ħabbejtni qabel tissis id-dinja. Il-Missier ħab il-liben qabel ma bdiet id-dinja, il-Missier ħab lilna qabel ma bdiet id-dinja għaliex ħabna fi Kristu. Ħabna fi Kristu. Aktar minn hekk. Aktar minn hekk. Jekk forsi fadlinna xi ħjiel ta' dubju. Jirna xi nies naslu sa tmiem b'suċċess. Alla mhux biss tagħna l-weda tiegħu, imma tagħna l-ħalfa tiegħu. Issa għajdu li intom, ħalfa, meta xi ħadd jaħlef. Għax maħniex nafdawh. Jitla l-qorti, u għabba jibda d-depożizzjoni tiegħu, jibda jixed, tajjeb ikollu jagħmel ħalfa. Jiena naħlef ngħid is-sewwa kollu x'naħlef is-sewwa hekk Alla jgħinni. Xi ħaġa hekk. Għaliex għandu bżonn jaħlef il-bniedem? Biex aħna jkollna aktar fiduċja fih u nemnuh dak li jgħid. Alla għandu bżonn jaħlef. Alla li jiddefinixxi x'inhi l-verità. Alla li fihem kull realtà. Biex iseddaqna fil-konfidenza tagħna leħ. Alla jgħid illi ħalef. Tgħidli għaliex għandu bżonn Alla jaħlef? Isimgħu. Lut 6, vers 17. Għalhekk Alla billi rrid juri aktar bil-qawwa. Bħalli kieku għadda ma nix konvinti, imma Alla jrid issa vera jagħmilha mhux żgurissima dil ħaġa. Żgurissima. Li l-werrieta tal-weda, u ċoj li jenna l-koll, illi l-fema tiegħu ma titbiddilx. Il-pjan, l-intenzjoni, ir-rieda tajba tal-Alla lejna ma tinbidilx. Insibuha diffiċli għaliex naraw tant disappunti minn għand xulxin. Dak iwedek ħaġa, aħna bil-Malti ngħidu jurik id-debba u jqabbiżlek il-ħmara. Menti l-ewwel għat li mod, u issa ħaddini mod ieħor. Alla mhux hekk. Alla mhux hekk. Il-fema tiegħu ma titbiddilx, u allura wettaqa bħalfa ma kellux bżonn ma mħabba d-djufija tagħna. Minħabba il-bluqa tagħna illi naslu biex niddubitaw lill-Alla. Biex jenna fil-fidi tagħna. Mhux biss tagħna weda li għanfallibli, tagħna wkoll ħalfa biex b'żewġ ħwejjeġ ma jitbidlux. Li fihom ma jistax ikun li Alla jikdeb. Għalli se jieħu ġurament fals? Għalli se jagħti weda u mbagħad jitħabbik? Barra minna taħsib. U allura b'żewġ ħwejjeġ ma jitbidlux. Li fihom ma jistax ikun li Alla jikdeb. Aħna jkollna faraġġ kbir, aħna li ħrabna l-ken biex naqbdu mat-tama mqiegħda qudiemna. X'tama jidin? Tama li għandna bħala ankra r-ruħ. Trid stabilità fil-ħajja Kristjana tiegħek, trid li tkun sekur, trid illi ta' bilħaq twettaq l-għan tiegħek, isservi l-Alla bl-umiltà, tobbu, taqdih, tobdih, trid ta' bilħaq. Għandek ankra ma xiex iżżomm, għarruħ biex ma tibqax perper, ma tibqax jista' ċaqlem buta, ma tafx fejn inti. Għandek il-weda tal-Alla, għandek il-ħalfa tal-Alla. Tama li għandna bħala ankra għarruħ sew żgura u kemm qawwija u li tidħol ġewwa mill-velu fejn daħal għalina Ġesu bħala prekursur li sar assisi kbirajna skont l-ordni ta' Melkisedek. Qed jgħid hawnhekk. Qed jgħid il-Ġesu li jinsab fuq l-emet tal-missier milquh fil-glura tal-ġenna. U għal-prekursur tagħna. Xi ħadd li daħal qabilna. U allura daħalu u għall-garanzija li dawk li xtara b'demmu ukoll se jitlu fil-glura tal-ġenna. Dawn ma veritajiet illi jerfaw il-ruħna l-fuq u spontanjament ikollna iva nagħtu tifħil lill-Alla. Mhux li nfusna. Ħaġa waħda hija ċerta. Jekk inti għadek forsi tajt
illi b'xi mod jew ieħor, jew forsi d-deċiżjoni tiegħek, jew forsi t-tjieba tiegħek, jew forsi il-fedeltà tiegħek, jew kwalunkwe ħaġa, tagħmel id-differenza fl-aħħar mill-aħħar is-salvax jew le. Il-qaddisin fil-ġenna ma jħasbux hekk. Il-qaddisin fil-ġenna. Kontinwament. Revelazzjoni 7, vers 10. Jgħidu. Ġwan qed jara kotra kbira li ebda bniedem ma seta' jgħodda minn kull ġens, tribu, poplu, l-sien, il-Knisja Universali miġbura fil-preżenza tagħha. Kienu jgħidu bleħen qawwi u jgħidu is-salvazzjoni tagħna ġejja mingħand Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u mingħand il-ħaruf. Lil min taw il-krettu lil Alla waħdu. Permezz ta' Ġesu Kristu. Ara ma tifhmux ħażin. Alla jridna nkunu fidili. Alla jridna nkunu obbedjenti. Alla jridna illi qalbna tkun tiegħu, il-sienna jkun tiegħu, il-membri kollha ta' ġiżimna jkun tiegħu. Alla jridna li nagħtuh ġieħ fuq l-art. Ma insewa illi il-emilna b'xi mod jew ieħor jaffettwa s-salvazzjoni tagħna. Le, s-salvazzjoni tagħna hija b'xejn, gratis, is-salvazzjoni tagħna għal aħjina Ġesu Kristu, is-salvazzjoni tagħna ippjanalla l-missier għal aħjina ibnu Ġesu Kristu, hija mwassla lilna permezz tal-Ispiritu Santu mill-bidu sa tmiem aħna reċipjenti tal-ħiniera tiegħu. Amen. Saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now